Id-dħul tal-istabbilimenti bejn April u Ġunju li għadda żdied b'165% meta wieħed iqabblu mas-sena l-oħra. Dan innutaħ l-ekonomista Dr. Gordon Cordina fi preżentazzjoni li ta' waqt konferenza tal-Assoċjazzjoni li tarrappreżenta l-istidin tal-istabbilimenti tal-ikel LACE. Dr. Cordina qal kif dan ir-riżultat juri rkupru ekonomiku. Intqal kif il-pandemija tat daqqa sew lil dan is-settur, hekk kif fis-sena tal-pandemija kien hemm nuqqas ta' iżjed minn 280 miljun euro fi dħul meta mqabbel mill-2018. L-ekonomista semma kif hemm diversi sfidi fosthom li s-settur mhux jattira ħafna żgħażagħ u nuqqas ta' nisa jaħdmu f'dan is-settur. F'din l-istatistika ħareġ ukoll kif 13% tal-ħaddiema f'dan is-settur jaħdmu għal rashom. Intant permezz tal-iskema tal-vouchers tal-100 li qassam il-Gvern fuq żewġ rounds, ir-restoranti madwar pajjiżna raw settur ġdid ta' nies li bdew jersqu lejn dawn l-istabbilimenti. Dan intqal mill-President tal-LACE fl-istess konferenza li ttellet fil-binja tal-Kamra tal-Kummerċ. Fis-sajf, grazzi s-sistema tal-Gvern tal-vouchers, mhux ħesploda x-xogħol imma kiber ħafna li ġam l-industrija għaddejja u fetaħ ukoll suq ġdid. Bis-saħħa tal-voucher kien hemm settur ta' nies li forsi ma kinux immorru ġir-restorant għax ma jaffordjawx u bis-saħħa tal-vouchers infetaħ dak is-suq ukoll. Rubin Buttigieg saħaq fuq il-ħtieġa ta' aktar nies jaħdmu fis-settur tal-ikel fi waqt li l-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ Marta Sportelli semmit kif il-miżuri fil-budget għas-sena d-dieħla fosthom dawk tan-nuqqas ta' taxxi fuq l-overtime u l-part-time se jgħinu biex jinċentivaw aktar nies jaħdmu. Marta Sportelli qalet kif fiċ-ċentru ta' kull deċiżjoni dejjem għandu jkun hemm il-qalba diġitali u s-sostenibilità. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana u l-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo. Il-Ministru Clyde Caruana qal kif waqt pandemija Malta kienet l-unika pajjiż fl-Unjoni Ewropea li kellha nuqqas fir-rata tal-qatt bil-miżura tal-COVID Weight Supplement. Il-Ministru Clayton Bartolo qal kif bħalissa għaddej stħarriġ bejn l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu u Jobs Plus dwar il-ħiliet tal-ħaddiema fis-settur tal-catering fost oħrajn. Qal kif l-Istitut għall-Istudji Turistiċi għaddej bi pjan ta' 5 snin sabiex ikollu ċertifikati livell ta' università permezz ta' kollaborazzjonijiet ma' istituzzjonijiet internazzjonali u beda joffri l-ewwel kors f'livell maġisteru.